quddiem il-ġnus pagani irrappreżentati fil-maġi li ġew mill-bogħod. Ġesù jibqa' dak li jimla l-ħajja tal-bniedem u jagħtiha dak li qiegħda tfittex. Mingħajru ħajjitna tibqa' fqira. Ejjew fuq l-eżempju tal-maġi nitolbu lil Mulej jagħtina ħeġġa biex infittxu sakemm niskopru lil Ġesù veru Alla u veru bniedem. Nagħtu bidu billi nqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien mal-kor.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Li ma hi l-kewba li jien miexi warajja, li jien qiegħed infittex f'ħajti. Biex nitħejjew tajjeb ħalli nindunaw narfu li l-uniku daw, l-unika kewba tagħna hi l-mulej ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbuh ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anċil għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Gracias
nitolbu. U Alla inti l-lum b'kewba mexxejt il-ġnus u għarraftom lill-ibnek il-waħdini. Fil-ħnina tiegħek għatina li aħna diġà għarafnik bis-saħħa tal-fidi. Naslu biex nitaxqu bik wiċċ imwiċċ fis-sebħ tal-kobor tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Ħajjiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal, jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara, id-lamijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u s-sebħ tiegħu ifittx fuqek. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u wara. Il-koll miġbura ġejjin għandek. U liedek ġejjin mill-bot u bniedek iġorruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u tintela qalbek għax fuqek taqa' l-kotra tal-ġid tal-ibra u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' ġimla qatt jattuk, l-ġimla żgħar ta' Midjan u Efa, il-koll minn Seba jiġu, mobbija bid-deb u l-inċens u jxandru t-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Tħaddar fihim u l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar, is-salta minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf l-art. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Is-slaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali, is-slaten ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu, iqimuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Għaxu ħeles l-fqir li se jaħlu u l-imsejknin li m'għadux min jgħinu. Iħen għaddajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Qarim litra San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom. Jiġifieri li permezz revelazzjoni għarrafni l-misteru. Dan hu l-misteru li fi ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx magħraf lil bnedmin bħalma issa ġie rrivelat lill-apostla qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri il-pagani ma msejħa biex ikollhom sem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sem mill-istess wieda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Inqumu bil-wieqfa.
Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija fi żmien Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled Suletan tal-Lut. Għaxara rajna l-kewba tiegħu tila u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwatu Ġerusalemme kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittiba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. U ma qalulu f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta. U int Betlem art ta' Ġuda lem intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bathom Betlem u għalilhom morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tila bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba mtlew ferħ kbir tassew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' ommu Marija, inxteħtu fl-aret jqimuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali depp, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu mwissin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn artom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa. Eżis huti der fostna jisseb tal-mulej u se jibqa' jidher sa ma jerġa' jiġi bis-seta u l-glorja kbira. Tul is-sena kollha flimkien mal-Knisja aħna ngħixu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna li jilħaq il-qofol tiegħu fit-tliet tiem imqazza tal-għid li fihom niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Fid-9 ta' April se ngħixu mal-Knisja kollha il-ferħ tal-għid il-kbir li jixxerret ma' kull imkien fid-dinja. Iżda kull artaħat il-Knisja tistedinna biex ngħixu dan il-ferħ tal-għid. Għax kull artaħat il-Knisja tiċċelebra l-misteru tal-fidwa tagħna
u tfakkarna li l-mulej bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet tagħna ħajja ġdida. Marbutin ma' din il-festa tas-salvazzjoni tagħna fit-22 ta' frar niċċelebraw il-jum qaddis tal-bidu ta' Randan imqaddes. Fil-21 ta' Mejju hemm it-tluħ tal-mulej fis-sema. Fit-28 ta' Mejju niċċelebraw għejt il-50 li għala iż-żmien tal-għejt il-kbir tal-mulej. U hemm imbagħad fit-3 ta' Diċembru l-ewwel ħadd tal-Avvent meta mill-ġdid mal-Knisja nibdew ngħixu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna. Il-Knisja tħabbar ukoll il-misteru tal-għejt meta matul is-sena tiċċelebra il-festi tal-imqadsa Verġni Marja Omm Alla u Omm il-Knisja, tal-Apostli u tal-Qaddisin, tal-Martri u tal-Rajja tal-Erwi u tal-Verġni. U kull meta tagħmel it-tifkira taħutna il-mejtin. Waqt li tagħti tifħir ġieħ glorja u ratti l-ħajr lil-mulej Ġesu li kien li hu u li jibqa' dejjem sit iż-żminijiet u sultan tal-ħolqien kollu. L-istorja tal-Vanġelu tal-lum min jaf kemm il-darba smajnija u l-kol kemm aħna nafuha bl-amment l-istorja tal-maġi. Jekk ninnutaw għandna 3 kategoriji ta' nies u t-3 kategoriji ta' nies din-l-istorja qegħdin ifittxu. Għandna l-maġi li qegħdin ifittxu, għandna lill-Erodi li qiegħed ifittex u għandna wkoll lill-iskribi u l-kittieba u l-orrief tal-liġi li qegħdin ifittxu. Kieku jkolli nistaqsi jien ma' min inħoss li iktar komdu minn dawn it-tlieta. Mal-maġi, ma' Erodi jew mal-kittieba. Il-kol kemm aħna kull wieħed u kull waħda minna aħna qegħdin f'mixja ta' tfittxija. Kieku jkolli nieqaf tgħid. U nista'dinkom taħsbu. U ngħidilkom nistaqsikom imma intom bħalissa kuntenti b'ħajjitkom. Forsi xi ħadd jgħid li iwa, imma jew xi ħadd jgħid li mhux wisq għax qed infittex xi ħaġa, nixtieq xi ħaġa, għandi bżonn xi ħaġa. U xi ħadd jgħid li le, proprju m'iniex kuntent għax għandi bżonn verament ta' dik il-ħaġa. U dan juri li l-koll kemm aħna, kollha kemm aħna, saċerdoti u lajċi kollha kemm aħna, qegħdin f'mixja ta' tfittxija. X'inti tfittex bħalissa? X'qed infittex jien bħalissa? X'nixtieq bħalissa? Il-koll kemm aħna b'xi mod qegħdin infittxu dawl, qegħdin infittxu kewba. U nistgħu nfittxu b'3 modi. Jew bil-mod tal-maġi, jew bil-mod ta' Erodi, jew bil-mod tal-kittieba. Ħanibdew mit-tnejn negattivi. Erodi u l-kittieba. Kif kien qiegħed ifittex Erodi u x'kien qiegħed ifittex? Erodi kien qiegħed ifittex biss lilu nnifsu. Miskejn ġratlu xi ħaġa dan f'ħajtu, Erodi ma kienx sew minn moħħu. Għalkemm kien inġinier kbir, kien sultan illi ħalla l-impronta tiegħu f'Iżrael, jekk xi ħadd mar f'Iżrael minnkom. Tinnutaw li
kważi f'kull kantuniera ta' dan il-pajjiż hemm tifkiriet ta' dan is-sultan Erodi. Ma kienx ludi kien idumew u biex jipprova jintoġob mal-Lot u mar-Rumani kien bniedem li l-ħsib tiegħu kien biss wieħed, kien ifittex biss ħaġa waħda ta' fux kienet illi jibqa' fil-poter, li jibqa' jikmanda, li jibqa' jmexxi. U minħabba fek ma kien jara lil ħadd u ma kien jara xejn. Hemm diversi binjiet kbar li għadhom hemm sal-lum fl-art ta' Iżrael li jfakru lil Erodi. L-ewwel qabel kollox it-Tempju ta' Ġerusalemm. Imwaqqa okej it-Tempju ta' Ġerusalemm millum, imma baqa' it-tifkiriet tiegħu, baqa' l-fdalijiet tiegħu. Kien wieħed mill-ikbar opri ta' dak iż-żmien 2000 sena ilu li qatt kien jeżistu fid-dinja, it-Tempju ta' Ġerusalemm. Hemm il-belt kbira fuq muntanja l-belt ta' Masada, illi sal-lum baqa' t-tifkiriet tagħha. Hemm muntanja oħra kbira, muntanja illi bena propju mix-xejn ma kienitx hemm, imma bnija hu fid-deżert ta' Ġuda, l-Erodion, fejn imbagħad spiċċaw stess mitfun. Biex ma nibqax sejjer insemmi waħda wara l-oħra postijiet u ġrajiet illi mhumiex imsemmin fil-Vanġelu, imma li juru l-verità storika ta' dan is-sultan narċiżista illi rid jagħmel isem, illi kien qiegħed ifittex biss lilu nnifsu. U aħna nafu, mhux biss mill-Vanġelu, ma anke mill-esperjenza personali tagħna, illi min jintilef miskejn, min jintilef, min jinqabad, ifittex biss lilu nnifsu li jkun sew, se jidħol f'bixkla, se jidħol f'ġirja, f'kobba illi ma jsejbx it-tarf tagħha. Jekk aħna nispiċċaw iffukati fuqna nfusna, fuq il-bżonnijiet tagħna, bżonnijiet ta' suċċess, bżonnijiet ta' poter, bżonnijiet ta' pjaċir sesswali, bżonnijiet imma jien, il-konċentrazzjonija jien se nintilef f'kobba bħalma ġralu Erodi illi ma nkunx nista' nsib it-tarf tagħha. Erodi tant kien bniedem narċiżista u l-poter kien għalih kollox, illi qatel 3 tfal tiegħu. Tant kien jibża dan jgħidulna Giuseppe Flavio f'kotba illi mhux parti mill-Bibja, kotba storiku ta' ftejt wara Ġesu. Għax kien jibża li dawn it-3 tfal tiegħu, Alessandru, Aristoblu u liħor ma niftakarx ismu bħalissa, dawn it-3 kien qed jibża li se jaħdulu il-post tiegħu ta' sultan. Jiġifieri hija ħafna reali il-ġrajja tal-maġi tal-lum illi dan Erodi kien jasal saħansitra biex joqtol l-tfal minn sentejn l-isfel biex Ġesu dan is-sultan ma jħodlux postu. Min jiġrilu hekk, min jinqabad ifittex biss li jissodisfa l-bżonnijiet personali tiegħu, jispiċċa miskejn biex ikun skjaf tiegħu innifsu. U jiġrilu bħal Erodi, imut fis-solitudni u fid-disperazzjoni totali. Imut Ġeriko, Erodi f'disperazzjoni totali. Marda fiżika, psikoloġika, u hekk jiġrilu l-bniedem li jispiċċa biss ifittex lilu nnifsu. Nagħmel enfasi taħt din ir-realtà li għax sfortunatament qed ngħixu fi żmien fejn qisu kulħadd ħsibu fih innifsu biss, qisu l-ieħor ma jeżistejx. U aħna wkoll qed nitieħdu minn din il-mentalità aħna l-insara. Qisu niġu nqumu mill-oħrajn. Ma baqax, okej, forsi qabel l-interess tagħna fl-oħrajn, forsi kultant kien jitbiet u kien jispiċċa fejn fien f'diskors fuq l-oħrajn, gossiping, imma kien hemm interess fl-ieħor. Illum ma baqax interess fil-bżonnijiet tal-oħrajn. Il-kol kemm aħna ħsiebna biss fil-persuna tagħna, fina nfusna. U jiġrilna bħal Erodi, immutu nejxu immutu fid-disperazzjoni totali, imbeżżejn u imwerrejn li xi ħadd se jagħmlilna l-ħsara. Din kienet l-esperjenza ta' Erodi. Il-kittieba illi fiċċew fil-kotba mqazza. Dawn kienu esperti tal-iskrittura, allura dawn kienu qishom aħna li mmorru l-Knisja, qishom jien assejs illi studjajt it-teoloġija, illi naf l-affarijiet kif huma, illi naf il-liġi tal-Knisja x'inhi, imma nibqa' hemmhekk bil-qiegħda. Ma nimxejx, ma nikkonvertejx, ma ninbidilx. Huwa riskju kbir li jista' jiġrilna aħna l-insara, ma niltaqax verament
mal-kewba, ma niltaqax ma' Ġesu li huwa d-dawl, ma niltaqax f'relazzjoni personali mal-persuna ta' Ġesu. Kemm tista' tiġrilna. U l-ħajja tal-fidi tiegħi tibqa' relazzjoni pereżempju mal-istatwa ta' Ġesu, mal-istatwa tal-Madonna. Tibqa' relazzjoni biss pereżempju mal-attivitajiet u l-inizjattivi li tagħmel il-parroċċa. Purċissjoni, festa. Kemm jista' jiġrili, kemm jista' jiġrilna lilna l-kol kemm aħna illi bħal dawk il-kittieba li kienu jafu l-Iskrittura mill-bidu sal-aħħar, il-mandamenti, it-toraħ kollha kemm saħansitra kienu kapaċi jsibulhom lil maċi fejn kellu jitwieled il-Messija ma baqgħu bil-qiegħda. Baqgħu bil-qiegħda, baqgħu josservaw osservaturi. Ma telqgħux huma wkoll fil-mixja mhux biss mentali, imma wkoll mixja ta' deċiżjonijiet, ta' għażliet, mixja tal-qalb biex jiltaqgħu ma' Ġesu. Għax aħna ħafna drabi l-mixja mentali nagħmluha. Temmen falla fil-ċensiment li sar milux, survey li sar milux l-istat tan-nazzjon, 95% tal-poplu Malti qal li jemmen falla. 95%. Imja fidi mentali, fidi li tiqafaw. Possibbli li jiġri dan kollu f'pajjiż fejn 95% jgħidu li huma li jemnu falla, possibbli. Din l-indifferenza kollha, din il-korruzzjoni kollha, din l-idea diġà biex ma napprezzawx u ma nagħtux valur lit-tarbija fil-ġuf tal-om. Possibbli ngħidu li għax il-fidja mentali biss tal-moħħ. Ejwa nafe, imma l-mixja personali dik ħallejnija min jaffejn. Mela dawk huma l-kittieba li hemm riskju kbir li aħna nkunu bħalhom. Imma mbagħad hemm il-maġi. Hemm il-maġi. Interessanti għax dawn ma kinux jafu bl-Iskrittura. Dawn kienu nies u l-kelma maġi hija kelma dispreġjattiva. Aktarx kienu magi, kienu sħaħar dawn. Allura sħaħar speċi nies li jimbroljaw lin-nies. Nies li l-għajxin tagħhom jaqlawh billi huma stess jippruvaw qarqu b'ħadd ieħor. Hemm diversi interpretazzjoni ta' din il-kelma, ma l-kelma magoj użata minn San Mattew tirreferi direttament għal din it-tipoloġija ta' nies. Għadaw sħaħar. U daw xamlu bdew mixja biex isibu l-verità. Mixja b'moħħhom l-ewwel qabel kollox. Bdew jistaqsu, imma id-dawl, il-verità, iż-żbuħija, it-tjubija fejn qiegħda, x'inhu tajjeb, x'inhu sabiħ, x'inhu veru. Bdew jistaqsu b'moħħhom. Bir-raġuni l-ewwel qabel kollox. U daw imxew wara dawl, wara kewba. Nistgħu llum ngħidula xjenza. Imma qegħdin ifittxu l-verità. Qegħdin ifittxuha bil-persuna sħiħa tagħhom din il-verità. Tant li telqu jimxu, tant li ma qagħdux bikwietom biss jaqraw il-kodba le. Imma għamlu għażliet fil-ħajja tagħhom biex isibu din il-verità. Imma xjenza, r-raġuni weħidhom ma kinux biżżejjed. Kellhom bil-forsi jiltaqgħu ma' min? Ma' l-Iskrittura. Ma' dawk li spjegawlhom il-kodba mqazza. U interessanti, għax minkejja li dawk li kienu jafu l-kodba mqazza u spjegaw il-kodba mqazza baqgħu bil-qiegħda u ma tħarkux. Imma l-maġi li kienu jfittxu l-verità. U kienu sinċiri magħhom infushom, ma qagħdux jinħbew wara subajhom, kienu jfittxu tassew il-verità, dawn dik il-kelma li spjegawlhom il-kittieba inqidew bija b'dik il-kelma biex jaslu saħdejn l-om u t-tarbija. U allura aħna rridu nixpu lil dawn il-maġi. Irridu nixpu lil din il-kategorija ta' nies. Irridu nfittxu l-verità b'qalbna kollha, b'moħħna kollu, bil-persuna sħiħa tagħna kollha, kemm bil-raġuni kif ukoll bil-kelma, bl-Iskrittura. It-tnejn iridu jmorru flimkien. Ma nistgħux nemmnu aħna mingħajr ma nirraġunaw. Jekk temmen mingħajr ma tirraġuna, taqa' fis-superstizzjoni. Tispiċċa temmen li jekk ħad ixer ix-xemma ħajsirlek miraklu, jekk ħad imxi minn hawn sa ma nafx ma fejn se jinbidlu l-affarijiet. Jekk temmen bla raġuni,
se tispiċċa fis-superstizzjoni. Imma jekk tirraġuna mingħajr ma temmen, se jiġrilek bħal maġi f'ħin minnhom titlef il-kewba. Ma tibqax tara. Jekk tirraġuna biss mingħajr l-iskrittura, mingħajr ma ssib l-iskrittura, ħin minnhom il-kewba se tgħib, se tisparixxi. Bħalma ġralhom il-maġi. Se tintilef fit-triq. Għandna bżonn ta' dawn iż-żewġ modi ta' kif naffrontaw il-ħajja tagħna ta' kuljum. U b'mod sempliċi u nikkonkludi. Għandek problema ma' tfal, għandek problema mar-raġel, mal-mara. Għandek diffikultà ma' ħutek, għandek diffikultà ta' saħħa. Ħafna drabi x'nagħmlu, nibdew nirraġunaw, u nagħmlu sew, ir-raġuni. Nirraġuna, nagħmel hekk, u nirraġuna u naħseb, u nimmanuvra u naħseb u nirraġuna. U l-iskrittura, l-kelma talla, inħallija fil-ġemp. L-iskrittura ma nagħtix każ. X'tgħidli l-iskrittura fuq id-diffikultà li jien għandi mat-tifel jew mat-tifla? Fejn tidħol il-maħfra, fejn tidħol l-akkoljenza, fejn tidħol il-ħlewwa, x'tgħidli l-iskrittura? X'tgħidli l-kelma talla? Ir-raġuni biss jew il-kelma talla qegħdin imexxuni fil-ħajja? Għax jekk se tkun ir-raġuni biss, x'se jiġrili? Se neħel. Se jkun hemm momenti fil-ħajja fejn id-dawl se jisparixxi u nintilef. Imma jekk tkun il-fidi biss mingħajr ir-raġuni, nidħlu fl-ispiritwaliżmu, nagħmlu l-ħsara. Lejn it-tifla tiegħi ma naċċettajiex għax dejk messa ma nfirditx mar-raġel. Nassolutizza l-ispiritwal u l-fidi u x'nagħmel? Insir kontradittorju. Ma nobdix l-istess Vanġelu. Ma nħobbx lil Alla kif iridni issa f'dan il-moment. It-tnejn iridu jimxu flimkien. Jew nitolbu lil Mulej biex dawn il-maġi li huma personaġġi lebsejn mhux bħalna, nindunaw illi huma l-ħajja tagħna, huma l-esperjenza ta' kull wieħed u kull waħda minna. Il-Mulej jagħtina li aħna wkoll insibu l-kewba li hija Ġesu permezz tar-raġuni, permezz tal-Iskrittura. U bħal maġi aħna nintelqu dik il-proskinesis, niżlu arkubtejhom jagħtu qima, dik it-telqa tagħhom quddiem il-Mulej Ġesu u l-kontinwazzjoni ta' din it-telqa flotijiet, deb, inċens u mirra. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox li ħlaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U Mulej wieħed Ġesu Kristu. Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema. Qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li għati l-ħajja. Li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum imweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, l-istqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' smilli ġej. Amen. Illum il-maġi waslu f'Betlem u offrew ir-rigali tagħhom lil Ġesu. Bil-ferħ kollu ta' qalbna, natuh aħna wkoll lil nfusna, aħna u ngħidulu Mulej Ġesu, għatina s-salvazzjoni tiegħek. Mulej Ġesu, għatina s-salvazzjoni tiegħek.
Mulej Ġesu, int sejjaħt il-maġi u bijom ftaħt it-triq lil-ġnus biex jiġu jadurawk. Iqaf mal-Knisja tiegħek hija u tħabbar il-bxara tajba tas-salvazzjoni satru fl-art kollha nitolbu. Mulej Ġesu, atina s-salvazzjoni tiegħek. Mulej Ġesu, int tiġġudika l-popli bis-sewwa, għati slim kotran lid-dinja kollha nitolbu. Mulej Ġesu, atina s-salvazzjoni tiegħek. Mulej Ġesu, int ġejt fid-dinja biex teħles lill-imsejknin li m'għandhomx min jgħinhom. Uri l-ħnina tiegħek mal-imsejknin u l-imġarbin kollha nitolbu. Mulej Ġesu, atina s-salvazzjoni tiegħek. Mulej Ġesu, int trid is-salvazzjoni tal-bnedmin kollha. Wassal filena ta' dejjem il-mejtin kollha li jint biss taf il-fidi tagħhom nitolbu. Mulej Ġesu, atina s-salvazzjoni tiegħek. Mulej Ġesu, is-saltna tiegħek tibqa' l dejjem. Ibad bħax-xita il-kelma tiegħek fi qlubna nitolbu. Mulej Ġesu, atina s-salvazzjoni tiegħek. Infakkarkom il-lej f'dan il-moment waqt l-Ewkaristija din nitolba l-benefatturi kollha ta' dan il-katedral, għal Gianni Grazia u Lori Xikluna, għal Giuseppe u Giuseppa Karwana u għal Salvu Nena Gigi u Mario Azzoppardi. Mulej Ġesu Kristu, Ibn Alla l-ħaj, indert fostna l-lum bħala bniedem li jibati biex bidbatijiet u l-mewt tiegħek tagħti l-ħajja l-ġdida lilna. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wieqfa l-offerti. Infakrukom li l-ġabra tal-lum hija speċjali għal manutenzjoni tal-katedral. Il-maġi daħlu fejn Ġesu ċkejken tarbija u offrewlu ir-rigali tagħhom, debb, inċensu, mirra. Bħalhom aħna wkoll se nirresqu l-offerti tagħna lejn l-artal fejn ser isiru għalina Kristu fostna fl-Ewkaristija. Flimkien inkantaw.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja tal-Su għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Maħniex se nofrulek iżjed deb, inċens u mirra, iżda lill-Ibnek Ġesu Kristu li taħt ix-xbijat ta' dawn l-offerti huwa sagrifikat u mogħti lilna bħala ikel u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Ħamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ hawn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Nixtaqtu għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
u nroddu lek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba. Flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna benefatturi ta' dan il-katedral, Gianni, Grazia u Lori Xikluna, Giuseppe u Giuseppa Karwana u Salvu Nena, Gigi u Mario Azzoppardi li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħennalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Appostli u mal-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tnubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħina. Iddaħħalniex fit-ċrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrit fija, inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U lijek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ejjew noqorbu għat-qarbin biex insiru ħaġa waħda ma' Ġesu li ġie biex jifdina u jagħtina il-ħajja ta' wlied Alla. Inkantaw flimkien.
nitolbu. Mulej, mexxina dejjem u kullimkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex fema safja narfu l-misteri qaddisa li fihom għoġbok tagħtina sem u nirċevuhom kif jixraq bl-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Wara il-waqfa ta' dawn il-festa l-miliet is-sada l-komunità parrokjali terġa' tibda bir-ritmu tal-ħajja normali tagħha, nerġgħu nibdew bil-klassijiet tal-katekizmu, għada terġa' tibda tiltaqa' l-komunità Ewkaristika fit-8:15 u fis-7 ta' filgħaxija nhar it-tlieta tal-grupp tal-Lexu Divina. U l-ħamis nerġgħu inkomplu bl-adorazzjoni għal vokazzjonijiet mal-qdusija tas-saċerdoti dritt wara l-qudiesa. Nagħmel appell biex sa fejn nistgħu u kif nistgħu nieħdu sehem u nipparteċipaw, partikolarment fis-smieħ tal-kelma tal-lilna nisimgħu ħafna fl-omeliji anke mill-isqof tagħna u allura nħeġġeġ biex oħrajn ġodda jissieħbu ma' dawn il-gruppi. Bħalissa din jinġabru l-envelopes tal-istrina tal-parroċċa, grazzi lil dawk il-familji li fehmu s-sejħa li qiegħda tagħmel il-parroċċa u qegħdin jgħinu kif jistgħu. Ma ninsewx niġbru l-kalendarju parrokjali għas-sena 2023. Grazzi lil komunità parrokjali kollha l-ġabra illi saret il-ħadd li għadda ta' 1400 bris id-dar tal-Providenza. Fl-aħħar nett nhar it-tlieta jkollna l-funeral ta' Pawlina Vella, fit-tlieta kortihom mill-isptar u fit-tlieta u nofs qudies tal-funeral. Għatija u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Tistrieħ fis-sliem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Ite Missa